Preview. Preview. L-għodwa tajba l-kulħadd u sa fl-aħħar beda l-istaġun 23-24. Xarajju nofs nistennew il-futbol li ma' xarajju nofs ġew fit-tmiemhom il-bira filgħaxija bir-rebħa ta' Juventus 3 Udinese xejn fl-Udinese Stadium jew Dacia Arena. Kienet logħba li l-Juventus kont inni ħafna ma narahom li sa tmiem l-ewwel taqsima kienu diġà skurjaw 3 goals biex prattikament fit-tieni taqsima għalkemm xtaqt prestazzjoni naqra aħjar imma għadna l-ewwel logħba tal-lig u fawissu tkun qed tistennija li fiżikament jinżlu xi ftit u forsi dak li jkun anke jibda jibża minn ċertu prestazzjonijiet tal-passat imma fuq kollox kienet logħba li laqtitni immens u jalla jkollna ħafna iktar logħob bħal dan. Ġifieri kienet logħba li Juventus rajna 4 players ġo l-erja, 2 warahom, rajna grinta xi ħaġa illi fl-istaġuni preċedenti konna nieqsin waħda u sew minnha. Inżommu saqajna mal-art, din hija biss l-ewwel logħba labna kontra t-tim tal-Udinese li bħal kwalunkwe tim ieħor nurhom rispett u issa nemxu logħba għall-logħba li jmiss mal-Bologna qed inserta nhar il-ħadd filgħaxija. Il-protagonista ewlieni ta' din logħba kien ħadd ħlief Federico Chiesa li wara staġun diffiċli kellu minħabba li kien ċeri f'Jannar tas-sena l-oħra. Kulħadd nafu l-klim Kalvarju għadda u għala u fetaħ l-istaġun bil-mod kif għalqu ġifieri b'gow kontra l-Udinese kien gow sabiħ immens, ġifieri x-xut waqfu x-xutja għaddieħ minn bejn saqaj plejer tal-Udinese, din il-gow ġie minn l-għaxkezza tad-difiża tal-Udinese. Kien hemm penalty ta' Dusan Vlahovic għal il-penalty ngħata minħabba li l-plejer tal-Udinese Festi kellu idejh miftuħa biex ma nibdewx bil-polemiċi li qed iduna l-handsballs għal xejn, ġifieri ma ħsibx illi ħajtuna il-penalti sar xejn, anzi naħseb jaraw xi jagħmlu biex jaqzuna, ma nibdewx l-istaġun. Għax kien hemm diġà anke ikkummentali privatament fuq hekk għalhekk għamel din il-parentesi u t-tielet gow ġie skurjat mill-plejer li baqa' hemmhekk minħabba Allegri Rabiot li l-ewwel qed jinħseb li se jitlaq daqqa ta' ras stupenda wara azzjoni bellezza ta' Cambiaso li kellu logħba tajba ħafna jiena li hija top player il-bieraħ kien Chiesa, player rivelazzjoni kien Cambiaso illi bis-saħħa tiegħu fuq il-wing tax-xelluk u n-naħa l-oħra ta' Timothy Weah rajt differenza mis-sena l-oħra kif qed saħħna mal-art. Tieni taqsima mbagħad rajna l-Udinese aktar jidħlu fil-logħba, kemm aktar xuttijiet ukoll, imma ftit kienu Juventus għalqet tajjeb għax sabu lil goalkeeper Szczesny dejjem pront għal dak li jista' jinqala. Jiena ħadd pjaċir ukoll li r-rabja Juventina li sfajna maqluha mill-kompetizzjonijiet Ewropej. Dina ġiet impattija b'mod tajjeb ħafna fil-ground bi prestazzjoni tajba u t-tim nagħtih prestazzjoni
ta' 6 jew 6.5 xoqgħod nidħol f'kull plejer għax prattikament il-voti tal-Paġelle kollha hemmhekk. Kienet naqra flop ta' Bremer, ma ovvjament ta' dal-ewwel logħba u jrid anke jissoda naqra iktar il-fiżiċità tiegħu u konvinti li ħajkun utli tul il-kors tal-istaġun. Wara l-logħba Allegri qal li qed jistenna bejn 14 u 16 gol mingħand Chiesa. Jalla għax hekk jixraqlu dan il-plejer u dak li jgħid Allegri anke fuq għandhom x'jaqsmu punti fl-istaġun ieħor il-medja punti biex jintrabaħ għalik jalla din tal-gows isseħħ. Il-punti issa kif qed tkun il-logħba li jmiss mal-Bologna u barra minn hekk issa nagħmlu waqfa għar-riklami ħalli warajja jidħol is-supporter Romanista Karl bil-logħba bejn Roma u Salernitana. Ġurnata tajba lilkom. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Direttanti tal-futbol, reġa' wasal dak iż-żmien tas-sena u din is-sena ser ikollna novità importanti hekk fil-logħba tant mistennija minnkom ser ikollha isem ġdid. FC24, il-logħba tal-futbol li Game Breaker se jkollu disponibbli fi ftit ta' żmien ieħor fuq id-diversi pjattaformi tan-Nintendo għal 65 euro u tal-PlayStation għal 75 euro. Għalhekk nissuġġerulkom tgħaddu fl-istabilliment ta' Game Breaker ġewwa bil-Kirkara u tirriservaw il-kopja tagħkom FC24 biex ma toħorġux bid-diżappuntati għax l-isem veru nbidel imma l-kwalità u l-eċċitament li se toffri din il-logħba ser jibqa' l-istess ta' dejjem. Game Breaker, l-aqwa logħb tal-PlayStation, Xbox u Switch. Il-lejli tajjeb, Karl-Parnis, membru ġdid għal din is-sena nixtieq nirringrazzja lil Antonello l-interess u apparti minn hekk Pawlist ħabib tiegħi ta' din l-opportunità sabiħa li tani. Kif forsi tiġa tafu forsi min jafni anke personali jiena ħankun qed nitkellem fuq it-tim ta' Roma. Sfortunatament ma xtaqx li nibda din l-avventura f'dan il-mod minħabba l-fatt li tlifna Roman Isdok. Naħseb dawk kollha li huma mitħla tal-futbol Taljan bla dubju semgħu li dan il-weekend eżattament il-bieraħ ħallina il-coach kontroversjali Carlo Mazzone. Carlo Mazzone li m'għandu bżonn l-ebda introduzzjoni li huwa coach li għalkemm ma kienx coach rebbieħ biss kien coach fundamentali għall-karriera ta' ħafna players. Ġess sabiħ li oġobni wkoll fuq Carlo Mazzone kien tal-coach rebbieħ Pep Guardiola li jmexxi s-City li dan l-aħħar għadhom kif għamlu treble ġewwa l-Ingilterra narawh bi tribute shirt għal Carlo Mazzone. Mela Carlo Mazzone għalkemm ma rebaħx
imma kien instrumentali u fundamentali kif diġà għedtilkom fuq coaches bħal huma Pep Guardiola u oħrajn, iżda wkoll Carlo Mazzone minn kien. Sfortunatament Carletto Mazzone ħafna jiftakru għal dik il-ġirja simbolika li kien għamel taħt il-kurva. Imma Carlo Mazzone għalina Romani u Romanisti speċjalment huwa dak li introduċa fid-dinja kalċistika il-Francesco Totti. U bla ebda dubju id-debut ta' Francesco Totti meta naraw li Mazzone kien ġie affiċinat bil-President dak iż-żmien, għallu m'hemmx għalfejn iġib li attakkanti għax għandi tifel tal-Primavera u dak it-tifel tal-Primavera mhux biss gawda t-tim tar-Roma minnu, imma gawdiet id-dinja kalċistika kollha. Ta' min isemmi li ftit huma dawk il-plejers li għandna narawhom bandiera, ir-Roma għandna li kellna lilu u l-De Rossi fi żmien riċenti, bħalma l-Inter kellhom il-Zanetti u l-Del Piero biss ngħid li Totti daqsxejn ħarira speċjali minħabba l-fatt li plejers bħal Buffon li kienu bandieri, Del Piero u Zanetti irnexxilhom jerbħu. Totti sfortunatament minkejja dik il-karriera enormi li kellu rebaħ ftit when you compare ma' plejers oħrajn, plus ukoll dan l-opportunitajiet li kienu ġewh. Ta' min isemmi li fl-aqwa tagħhom Florentino Perez kemm il-darba fittex lil Totti biex jingħaqad mal-Galacticos, imma dan baqa' jżomm sod. U dan kollu allura nafuh grazzi għal Carletto Mazzone u minn hawn nixtieq insellem il-memorja tiegħu u nirringrazzjah ta' dak kollu għal jagħmel għall-klabb tar-Roma. Mela, ngħaddu għal punt tal-logħba tal-bieraħ. Qatt ma seta' jonqos l-Olimpico jsellem lil Benjamin tiegħu, imma nibdew il-logħba tal-bieraħ, ħanitkellmu ftit il-logħba tal-bieraħ mela. Bdejna pass pass. Il-logħba tal-bieraħ personalment jiena drota 2-2. Tgħidu li ġust? Le, fl-opinjoni tiegħi ma kienx ġust. Imma fl-aħħar mill-aħħar li jiswa sar il-riżultat u apparti minn hekk ir-referi wkoll reġa' kellu parti fundamentali. Logħba ma li minkejja kienet draw u li kienet l-istennija u kien hemm anke minn gerger minn supporters Rumani għax ma tiġi draw ma saret tagħhom. Għaw minn għalih mhux ta' auspiċju sabiħ, imma jien inħobb nara dejjem bħala bniedem ta' ċerta filosofija, inħobb nara t-tazza mimlija u mhux nofs it-tazza fojta. Kieku l-bieraħ il-gowl ta' Belotti ma tħassarx u tħassar b'mod ġust għax kien offside, ċentimetri kien hemm ma' ir-regoli tal-futbol huma dawk, il-bieraħ rajna il-qawmien ta' Belotti. Belotti li fl-istaġun li għadda għalkemm jimpenja ruħu ħafna, ġara li reġa' sab ix-xibka u trid tqis u tara li l-gows li għamel Belotti kienu gows ta' kwalità minn skorer prolifiku u mhux ta' bxejn li dan skorja dawk il-gows kollha fis-Serje A. Miss appar il-logħba x'ġara, x'ma ġarax. Jiena għalija it-telfa ta' Sevilla sewwa tal-final ma' Sevilla kellha reġgħet riperkussjonijiet għalfejn. Minħabba l-fatt li kieku erbaħna iċ-Champions League sewwa, skużani kieku erbaħna l-Europa League kien ikollna aċċess dirett sewwa għal Champions League li kienet tfisser introjtu differenti għal klabb. Allura kienet tinbidel l-istrateġija di merkato tagħna. Mela, x'ġara, spiċċajna rġajna fl-Europa League. Għandna biex nikkompetu l-Europa League? Iva. Mela kellek tara l-calcio mercato trid tqis li r-Roma sfortunatament rġajna kellna botta keran dis-sena minħabba l-fatt li weġġa' Tammy Abraham li jiena lija kemm hawn min jikkritikah jiena lija bniedem fundamentali fil-logħba ta' Roma speċjalment minħabba l-fiżiċità tiegħu u apparti minn hekk Tammy Abraham huwa wkoll bniedem ta' teknika għolja. Ġej mill-kampjonat Ingliż, reġgħu fitxuh skwadri Ingliżi imma sfortunatament qiegħed unavailable. Ġara, mela ġara issa li r-Roma reġgħu kellhom idawru daqsxejn il-karti f'dak li għandu x'jaqsam mas-suq ta' trasferimenti. Mela bdejna li kien hemm ir-riċerka ta' attakkant. Biss l-attakkanti li fittxew
kienu diversi minna raġuni u minna l-oħra ma ġewx u sissa għandna għalkemm qed jissemma ħafna li kważi Zapata ġewwa jiena għalija qabel naraħ bil-flok isfar u aħmar u mhux li tfgħu is-supporters fuq il-Facebook jew YouTube imma il-ger il-propja tar-Roma wara jkun iffirma ma' Tiago Pinto sewwa jien ma ngħidx li aperta Roma. Biss kellek tgħid li l-bieraħ l-ikbar nota pożittiva kienet ir-ritorn kif diġà semmejt ta' Belotti. Belotti li ma kellu bżonn tebda introduzzjoni fil-kampjonat Taljan skorja il fuq minn mid-goal huwa skorer prolifiku trid issi dan għamlu ma' tim tat-Torino, ġifieri t-tim tat-Torino ma tgħidx dakin ma' xi Juve, ma' xi Inter, ma' xi Milan jew Napoli. Imma kien ma' tim ġifieri ta' mezza klassifika, ġifieri u dejjem ġar ir-responsibbiltà anke ta' meta kienu l-kapitano tal-istess Torino. Mela nibdew b'daqsxejn analiża tal-logħba. Dit il-logħba formazzjoni rajna lil nest ta' Awar li għalija Awar għalkemm ħafna u din jiddispjaċini li f'ċerti gruppi tar-Roma l-fatt li ma nefqux mansen tal-Awar u ma nafx għalfejn jagħmlu hekk qed sfortunatament ixejnu l-valur ta' dal-plejer. U ta' min iqis li dan għandu mhux 100% siktub, biss Awar qed diġà qed jurina x'ħobbs ħajsarraf għall-andament tal-kampjonat. Mela, kellek prestazzjoni pożittiva għalija ħafna ta' Belotti, kellek prestazzjoni oħra ta' Awar, u mbagħad trid tqis li l-prestazzjonijiet ta' Sanchez għalkemm daħal ftit ħin u rina wkoll xi sarraf biss għadu min wis biex wieħed jista' jibda jiġġudika. Imma naħseb kif żvolġa u xida ta' dan kienet il-logħba tal-bieraħ il-calcio mercato tar-Roma naħseb nista' ngħid li huwa wieħed ottimali. Mela bdejna dik il-logħba u Roma morna fil-vantaġġ. Bravura ta' Belotti biss fortunatament u nerġa' ntenni ħifa li l-offside kien ċar, kien ġust u tħassar il-gow. Biss il-kapardjetà ta' Belotti u tat-tim ta' Roma reġa' li biex dan il-forward reġa' sabiex xibka t-tieni darba fi spazju ta' ftit minuti. Ġifieri d-darba kien gowl regolari, naraw li l-Cristante li taħ pass inkredibbli. U fuq Cristante rrid nitkellem ukoll, sfortunatament hawn mill-kamp ta' Roma jikkritika l-Cristante. U hawn min jgħidlek Matic u mhux Matic. Naħseb il-fatt li Matic sewwa ma baqax ma' Roma, naħseb Cristante ħejħu iktar ir-ruħ. U titqis li meta flok Matic ġibna lil Paredes ex Roma li jaf l-ambjent tal-post sewwa u Renato Sanchez, naħseb li jiena li dis-sena iċ-ċentro kampa tar-Roma ħajkun wieħed mill-iktar sodi. Imbagħad ġara, issa l-Ernitana ġibulna drop. Pratikament dawk kull ma xxutjaw żewġ tiblalen, żewġ kapolavuri u ma nafx għalfejn sfortunatament kien hemm kritika qawwija fuq il-goaler Rui Patricio jiġu blanen f'logħba, jiġu instances għalkemm id-defensuri naħseb li setgħu kopra aħjar biss naħseb huwa inġust li nagħtu tort lil goaler fuq dawn iż-żewġ goals. U mbagħad erġajna id-draw ġi permezz ta' Belotti. Kif stakka ruħu bir-ras għamel gowl ġifieri l-Olimpico tefgħu mal-fdillirju ta' ferħ, u mbagħad kien hemm dawk l-episodju tas-soltu huma parti sinonimi mar-Roma kellna il-qid tal-lasta li hija parti wkoll mill-logħba, plus kellna il-fatt li kellna penalti dubjus li ma ngħatax. Is-soltu storja li hemm minix ħanikbi. Jien għalija il-punt huwa prezzjuż, l-importanti ma titlifx. Kien hemm effett emozzjonali fuq it-tim ukoll għax Carletto Mazzoni kien maħbub minn kulħadd. Biss kellek tgħidli tagħmel previżjoni tgħidli għalkemm minni wis imma xorta kelli ngħid nagħmel previżjoni nħoss li t-tim ta' Roma ta' dis-sena huwa aħjar minn tas-sena l-oħra. Biss iż-żmien ħajatik parir u ngħid li kelli ninkwadra dis-sena fejn jippożizzjonaw ir-Roma, naħseb li r-Roma jikkwalifikaw għaċ-Champions League u jagħmlu evolvement qawwi ġifieri jimxu l-qudiem
kemm fil-Koppa Italja kif ukoll fl-Europa League. Jekk Alla jrid, nerġgħu nitkellmu l-ġimgħa d-dieħla u minn hawn sewwa nixtieq nirringrazzja lill-sponsors tagħna li huma Game Breaker, El Catalan, Spaces u The Barber Room. U fl-aħħar mhux l-inqas lill-YouTube channel li permezz tagħhom dawn nkunu nistgħu ntellgħu dan il-programm sportiv. Grazzi, napprezza l-fatt li anke hawn min qed jibgħat li wkoll mod personali fuq Messenger u fuq WhatsApp. Grazzi tal-li kontu magħna u nixtieq nirringrazzja wkoll lil Antonello u l-kollegi l-oħra ta' dal-programm. Insellmilkom u l-lejl tajjeb. Grazzi. U forza Roma!